Ġesu jgħidilna jerġa' smajtu li ngħad lill-antiki tisperġurax, imma żomm mas-sit il-ġuramenti tiegħek. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu xejn affattu, la bis-sema, għax hu tron talla, la bl-art, għax hi mirfes saqajh, lanqas b'Ġerusalemm, għax hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. Lanqas brasek m'għandek taħlef, għax ma tistax tagħmel xara waħda bajda jew sewda. Imma ħatkun kelmitkom iva, sempliċement iva, u l-letakom le. U kull ma użet minn dawn ġej mill-ħażin. Amen. Bissjana smujiet nitolbuk kif aħna nisimgħu kelmtek sabiex nagħtu l-attenzjoni sħiħa għalija, għax nafu l-bniedem jgħix biha. Ir-ruħ tagħna tistana u tgħix quddiemek kif aħna nirċievu kelmtek u nilqawha bil-fidi u bil-manswetudni ħalli inkomplu niġru il-tiġrija tal-fidi li hemm qudiemna. Nkunu kapaċi wkoll illi nissiltu għal fidi mogħtija lil qaddisin tiegħek darba għal dejjem. Nitolbuk mulej biex il-tagħlim ta' ibnek Ġesu ta' bilħaq jolqotna, ta' bilħaq għanqalna għall-indiema biex bekk aħna inkomplu nsiru dixxipli ta' kwalità għalih u dan tolbuh għall-glorja tiegħu. Amen. Fil-priedka tiegħu fuq il-muntanja, Sidna Ġesu qiegħed jaqbad ma' aspetti mill-ħajja tagħna biex jurina li ma' tip ta' dixxipli irrid li kollu miegħu. Il-priedka fuq il-muntanja kollha kemm hija il-manifest tas-saltna. Tajjeb, iċ-ċittadini tas-saltna kif huma Ġesu jiddeskrivihom matul il-priedka kollha. U għadu kif tkellem dwar żwieġ u żena, ukoll dwar divorzju, tajjeb, u nafu li fl-aħħar mill-aħħar iż-żwieġ huwa kif kien jgħid missier niftakru rabta bl-ilsien li ma tinħax bis-snien. U dana rajni kemm Alla irrid illi aħna nżommu l-kelma u l-ħalfa illi nkunu tajna, illi nkunu nies li nżommu l-patt. U ma jhux pjaċir illi nagħmlu għeda u mbagħad ma nżommuhiex. U ċoe id-diskors tagħna, x'tip ta' diskors qiegħed joħroġ minn fomna minn ġurnata għall-oħra. Weda miksura Alla ma jagħmilx. Ħalfa illi hija magħmula b'mod frivolus, b'mod ċajtir, Alla jiddetesta. U allura Ġesu jgħaddi għal dal-qasam vitali fil-ħajja umana, id-diskors tagħna. Id-diskors huwa irħis, kulħadd kapaċi iparla u jredden, però l-Bibbja tixbdilna attenzjoni hawnhekk biex nkunu nafu x'aħna ngħidu u li ngħidu jkun ta' unur lill-Alla tagħna kif ukoll għal ġid tal-proxmu kollu tagħna. Tinnutaw illi mill-ħleq kollha li Alla ħalaq diversità kbira ta' ħlejja, il-bniedem biss jitkellem vera. Issa jgħidu d-dniefer forsi għandhom ċertu lingwa bejniethom, però aħna li għandna din il-fakultà tant meraviljuża illi il-ħsejjes li ħerġin minn fommi ifissru xi ħaġa. Vera? U kapaċi nikkomunikaw, kapaċi nirrelataw bid-diskors bil-kliem illi nlisnu regolarment ma' xulxin. Frattant il-lingwa daqskemm kapaċi tkun barka għaliex tolli televa il-relazzjoni tagħna ħafna u xvera. Daqshekk ieħor tista' tkun saħta. U fatt illi d-dinja tagħna llum hija fossa ta' gideb u falsità. Il-fals u dak li huwa mawweġ u giddib u ngan u huwa tant komuni vera, xirna jagħmel missier il-gideb. Missier il-gideb illi bellaħħa lil Adam u Eva li kapaċi jgħixu mingħajr Alla, kapaċi jgħaddu mingħajr il-verità tal-Alla. Daniel Webster
personaġġ Amerikan jgħid m'hemm xejn aktar potenti daqs il-verità. U sikwit xejn aktar stramba minnha wkoll. Narfu li l-verità hija qawwija. Il-verità hija qawwija. U frattant Daniel Webster naqblu miegħu il-verità tant hija stramba. Il għaliex tant hija mill-qwa mill-ftit. San 38 infatti jgħid li l-ħżiena huma barranin għal Alla, maqtuħ minn Alla, mill-ġuf. Dawk li jitkellmu l-gideb jiżvijaw mit-twelid. Li hija testimonjanza qawwija kontra il-depravità umana. Li għalkemm nafu kemm tiswa l-verità. U nafu illi jiena jekk għandu ġieħ ta' ras, irrid nieħu, pereżempju, dit-tip ta' pillola. U importanti li dit-tip ta' pillola u mhux xi pillola oħra, ovvjament il-konsegwenzi se jkunu mbagħad avversivi. Qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn il-credibility gap hija enormi. Ma nafdawx il-xulxin, nissuspettaw f'xulxin, il-verità hija tant skarsa illi kważi kulħadd huwa suspettat. Mill-kbir saż-żgħir, negozjanti, reklamaturi, tkun vera ebla tagħmel ir-reklami vera pereżempju. Ir-reklami qed jagħmilhom wieħed li għandu l-interess li jħodlok flusek. Vera li tkun taf għal-inqas xejn fis-suq, però reklamaturi, kummentaturi, skrivani, bejji, avukati, notara, tobba, għalliema, kittieba politiċi, predikaturi, u intu koll. Nieqes mill-verità. U dana li Sidna Ġesu irid isammarna, irid iġibna konxji li hawnhekk ukoll qegħdin nonqsu. L-verità illi sikwit nonqsu minna, però il-verità hija reali u hija neċessarja u apprezzata. Avolja minn nies giddieba. Avolja minn nies li huma imbedi minn Alla, il-verità napprezzawha. Infatti, fil-qrati tagħna, kullum kien, tajjeb il-ġustizzja trid tintwera li qiegħda ssir u l-ħati jkun pruvat li hu ta' bil-ħaq ħati. B'evidenza konkreta. Ġifieri il-verità nonqsu li ngħiduha ħafna drabi u frattant napprezzawha. Dan huwa kollu akkuża serja kontra tagħna nfusna. Il-kittieb Latin Cicerun jgħid il-verità hija l-ogħla ħaġa li l-bniedem jista' jesperjenzja. L-ogħla ħaġa li l-bniedem jista' ġarrab f'ħajtu. Ironikament, Cicerun innifsu ma kienx jaf l-verità mid-dera. Kien awtur pagan. Però dan li qed jgħid huwa minnu. Il-verità hija l-ogħla ħaġa li l-bniedem jista' jesperjenza. Ġesu jindirizzana fuq din il-ħaġa tant essenzjali u tant indispensabbli għal ħajjitna. Kif nitkellmu u x'ngħidu. Fatti jgħid tisperġurax. Ġifieri tagħmilx voti jew wedi jew ħalf fals. Ovvjament qed irrepeti tagħlim li kien ilu moti minn Mosè minn ħafna sekli qabel. Mosè qal m'għandikx taħlef fals bismi. Bisem il-mulej ġifieri. Biex hekk tipprofana isem Alla tiegħek. Jien Jaħwe. Alla projbixxa li aħna nitkellmu u nagħmlu xi ħalfa falsa bismu. Li kienet jiġri fi żmien Ġesu kien ir-rabbin kienu ġabuha li ma tistax taħlef bisem Alla. Tifhem ma tistax tagħmel weda falsa bisem Alla, imma tista' tagħmel weda falsa b'xi ħaġa oħra. B'Ġerusalem, jew bl-art, jew bis-sema, u Ġesu kull darba qed jgħid le, għax is-sema hija t-tron tiegħu, it-tron tagħna. L-art hija mill-fess ġleħ. Qas b'xarek, qas brasek. Il għaliex x'awtorità, x'abbiltà għandek inti biex art tibdel affarijiet xkejkna minn rasek li tagħmel xara waħda bajda jew sewda. Tifhem, illum mmorru għand il-hairdressers u jiena x'jiena nagħmlu, però il-natura ta' dik ix-xara vera ħadd ma jista' jibdilha ħlief Alla nnifsu. Ġesu allura jagħtina r-rimedju. Il-nies kienu qegħdin jaħilfu fals b'affarijiet oħra, tajjeb, il għaliex kienu jgħidu ma nix naħilfu bisem Alla, allura huwa permissibbli. Kemm kapaċi l-bniedem jilludi u jqarraq bih innifsu vera,
irreduċew, dawn nies irreduċew l-istandard tal-verità biex ikun jaqbel mal-abbiltajiet u l-interessi karnali tagħhom. Daqshekk. Ġesu hawnhekk jagħtina r-rimedju. Taħilfu b'xejn. Taħilfu xejn. Għas-sikwit id-diskors tagħna jinstab frivolus, mpaħpaħ, nieqes mis-sinċerità. U allura Ġesu jirrikmanda il-verità, jirrikmanda minna veraċità kontinua u sempliċi fil-ħsieb, fil-kliem u anke fl-emil tagħna. Alla jridna nkunu nies autentiċi, nies ta' integrità. Ovvjament f'każijiet importanti, f'każijiet kruċjali, il-ħalfa hija leċita. Ġesu ħanidu jaqta' żarda taħilfu xejn, però mill-bqija tal-iskrittura nafu li Ġesu nnifsu aċċetta ħalfa meta l-qasis il-kbir ġelu jaħlef biex jgħid huwiex il-Messija u le, Ġesu fejn qabel kien sieket imbagħad tkellem, aċċetta dik il-ħalfa. U Pawlu wkoll jinvoka lil Alla bħala x-xhud tiegħu. Fir-Rumani 1 vers 9 jgħid Alla huwa x-xhud tiegħi, dik hija ħalfa. F'okkażjonijiet importanti il-ħalf huwa aċċettabbli. Aktar importanti pereżempju ngħidu fil-qrħati tagħna, għalhekk tingħata il-ħalfa qabel tibda tagħti l-xhieda tiegħek. Alla nnifsu ġieli jaħlef, mhux biex iżid il-kredibilità tiegħu, Alla huwa l-verità nnifsu. M'għandux għalfejn. Però meta Alla ġieli ħalef biex ulidu jkunu nkoraġġiti u konfermati fil-fidi tagħna. Pereżempju fil-ktieb tal-Ebrej kapitlu 6 vers 17 naqraw għalhekk Alla billi rid juri aktar bil-qawwa l-werrieta tal-weda l-fema tiegħu ma titbiddilx wettaqa bħalfa. Alla wettaq il-weda tiegħu bħalfa. Għaliex biex aħna ma niddubitawx. Difettu fina. Alla ħalef appuntu biex jikkonferma il-fidi tagħna. Għaliex aħna billi tant smajna gideb u aħna nfusna tant omna fil-gideb u odosna fil-gideb ħajjitna kollha, illi tgħallimna nkunu dubitaturi. Li niddubitaw hija xi ħaġa naturali għalina. Tgħallimna ma nkunux imtzatzem, ma nibelgħux kollox. U allura Alla jrid jaqlana minn dal-gandot. Meta Alla jaħlef, qed jaħlef bl-akbar sinċerità biex il-fidi tagħna tkun ikkonfermata fih. Ġesu rrid iwessina lura illi mhux biss il-ħalf huwa serju, imma wkoll id-diskors kollu tagħna huwa serju u għandu jkun onest u magħdud b'integrità. Ma jridx li nkunu veraċi biss meta ninsabu taħt ħalfa, meta ninsabu fuq il-pedana tax-xhieda fil-qorti, mhux hemmhekk biss. Aktarx misna ngħixu bħalli kieku Alla jaf u jisma' kliemna kollha. Mhux bħalli kieku Alla realment jisma' u jaf kliemna kollu. Ġesu jagħtina direttiva waħda u qawwija. Id-diskors tagħna għandu jkun skont il-verità. Jekk inti qed tgħid iva, ġifi għandek tfisser iva bija u mhux xi ħaġa oħra. Jekk le. Kun ċar mingħajr ambigwità bla bżonn, m'għandniex naħbu l-verità, m'għandniex nippruvaw nilluha, m'għandniex nippruvaw nesaġerawha aktar milli hi. Ħatkun kelmitkom iva, sempliċement iva u le tagħkom le. U kull ma użjed minn dawn ġej mill-ħażin. Min huwa l-ħażin? Ix-xitan. Kwalunkwe ħaġa illi ma taqbilx mal-verità assoluta tal-Alla ġejja mill-ħażin. Id-diskors tagħna għandu jkun mingħajr ekwivoċità. Ġifieri qed tgħid ħaġa u tfisser ħaġa oħra. Sikwit ninqabdu li qegħdin nagħmluha. Mingħajr ekwivoċità, bit-trasparenza, bis-sinċerità, b'integrità. Ġesu jagħtina din linja gwida illi għandha tkun biżżejjed, però għandna linji gwida oħra fl-iskrittura illi jgħinuna biex meta nitkellmu jekk nżommu f'moħħna dawn u napprezzawhom ikunu ta' għajnuna biex ta' bilħaq id-diskors tagħna
ikun jonora lil Alla. Mela, id-diskors tagħna skont il-verità. Rridu nevitaw milli nużaw kliem qawwi emozjonalment. Ġieli meta nitlewmu flimkien hu koppja miż-żewġa. Qed tifhem? U l-mara tgħidlu r-raġel inti mhux vera tħobbni. Qed tifhem? Lejx teżaminaha, qed tifhem? Kieku mhux vera jħobbha m'għadux magħha. Vera? Jew inti dejjem taqa' fl-isem. Dejjem? X'in neżaminaw tat-tip ta' diskors. Emozjonament qawwi, però x'in taqsru ma ssib xejn. Int qatt ma tagħmel xejn tajjeb, qatt? Possibbli qatt? Jew ma jimportanix. Ma jimportax. Għafe qed tipprova tikkomunika ma dak li jkun. Rridu nimmiraw il-kol kemm aħna individwalment illi nibnu track record ta' karattru integru, karattru onest. ċoe biex dak li jafek jemnek għax jaf li għandek rekordju ta' sinċerità warajk. Kull meta iltaqa' miegħek, kull meta kelmek, int qatt ma ddiżappuntajtu, qatt ma tlu mod u mbagħad għamilt mod ieħor. Qatt ma tajtu kelma u ma żammejtiex. Bl-Ingliż ngħidu you mean what you say and you say what you mean. Diskors li jaqbel mal-verità. Dak l-ewwel prinċipju. It-tieni prinċipju huwa saqsejk innifsek id-diskors li tajt huwiex jew jingħaġ fil-ħin adatt. Hawnhekk infallu. Għaliex anke fil-Salamun jgħid fl-Ekklesjasti, hemm żmien biex tibqa' sieket u żmien biex titkellem. U ħafna drabi x'jiġri. Ir-raġel mallura d-dar wara ġurnata jekk mhux bis-sara wkoll u jinsab qajjim mejjed eżawrit, tajjeb, u l-mara għadu fuq l-adba tal-bieb u ħassemmilu illi pereżempju fenna fjena. Xi ħmerija li hemm bżonn illi jirranġa fid-dar. Mhuwiex il-ħin adatt. Nasab jiena ħalli lil żewġek jidħol, imur jaħasel, jifriska ruħu, jiekol, imbagħad x'in ikun. Da, ovvjament tkun xi ħaġa urġenti dik mod ieħor. Imma ħafna drabi nitkellmu meta m'għandniex nitkellmu. Hu minn ħbieb ġob, meta marru iżuruh wara illi Alla ċaħdu mill-proprjetà tiegħu, anke mill-familja tiegħu u anke minn saħħtu. Meta iltaqgħu miegħu tant belħu bih li baqgħu ġimgħa miegħu mingħajr ma qalu kelma waħda. Jekk żbaljaw drabi oħra hemmhekk urew kemm kienu nies ta' għerf. Ħafna drabi mal-vistus mur titkellem u tajt jien ngħidlek ma jkollux moħħok dak il-ħin. Ma jkun jridu noqogħdu attenti li dak ngħiduh fil-ħin adatt, fil-ħin propizju, fil-ħin xieraq. Saqsejk nifsek kif inti ħadd tipprova tgħid xi ħaġa lit-tali. Dak li qed jisimgħek għandu l-attenzjoni tiegħek jew jinsab forsi tant infixkel, tant għajjien, bla kont. Ara xi jgħid il-ktieb tal-Proverbji kapitlu 15 vers 23. Jgħid hekk ara, il-bniedem jifraħ bit-tweġiba tajba ta' fommu. U kemmi tajba kelma mitkelma f'waqta. Kelma mitkelma f'waqta. La kmini wisq, laqqas tard wisq. Ma kelma li bija ukoll kapaċi iddewwi, kapaċi tagħmel il-ġid bija. Anke kapitlu 25 vers 11 jgħidilna il-kelma li qed jgħid f'waqta bħal tuffieħ tad-deb f'basket tal-fitta. Wow, sabiħa din l-istampa. Kelma magħduda f'waqta tiswa bitqila deb. It-tielet prinċipju meta niġu biex nitkellmu. Saqsejk innifsek id-diskors tiegħi li ħanejt jew li qed ngħid huwa bl-imħabba. Pawla jgħidilna kull ma tagħmlu għamluh bl-imħabba. Jiġifieri bil-ħsieb dak li jkun se ntejbu, dak li jkun se immexxih il qudiem fil-ħajja tiegħu.
Irid tkun mela diskors b'atteġġjament tajjeb u b'motiv onorabbli. Saqsi, jekk nifsek id-diskors tiegħi idewwi jew ifieri. Pawlu jgħidilna ħajkun id-diskors tagħkom dejjem bil-grazzja. Dejjem bil-ħsieb illi dak li jkun iqawwih, jibnieh, imħawwar bil-melħ. Mhux diskors vojt u bla sens u frivolu, imma mħawwar bil-melħ. Ħalli tkunu tafu kif jeħtieġilkom twieġbu lil kulħadd. Ekku fil-komunikazzjoni tagħna illi qegħdin nirrelataw flimkien tajjeb huwa tajjeb li d-diskors tagħna jkun bil-melħ. L-istess ħaġa jgħid fl-ittra lill-Efesin fejn jgħidilna illi ħama toħroġ ebda kelma ħażina minn fomkom jew ebda kelma imħassra, imma dik li tajba u li tiswa l-ġid biex tagħti grazzja il dawk illi jisimgħu. Kemm niffrankaw il-menti u tilwim u ġlied fil-familji tagħna li kieku nżomm f'moħħi dan li qed ngħidu bimħabba u biex intejjeb il-ħadd ieħor. Jew qed ngħidu għall-interessi tiegħi, għall-egoiżmu tiegħi. Dak li se tgħid huwa ta' suwi, se jgħin jew inkella se jwaġġa, huwa kostruttiv jew inkella rriedi. Prinċipju ieħor huwa id-diskors tiegħi huwa diskors ta' erf. Huwa diskors ta' erf, qegħdin infittxu s-soluzzjoni b'dak li qed ngħid, jew qiegħed tkabbar il-problema. Ħafna drabi meta għandna problema bejn koppja, bejn ġenituri ma' wlied, sħabi fuq il-post tax-xogħol, kull fejn tkun. Flok ma nikkonċentraw biex insolvu l-problema, flok ma biex niskopru x'inhi s-soluzzjoni. U din ninnotaka mill-darba jiena. Nibqgħu inkabru l-problema, nibqgħu inżejnu l-problema, nibqgħu nesaġerawha. Minflok ma nħadmu r-riżorsi tagħna biex naraw isma' x'jeħtieġ isir biex il-problema tiġi eliminata. Dak huwa l-erf, l-abbiltà, il-ħila, illi inti mit-tarif li għandek mill-iskrittura tkun kapaċi tapplikah biex tgħix tajjeb quddiem Alla. Ġadbu jgħidilna fl-ittra tiegħu, imma l-erf minn fuq, l-erf li jagħtina Alla, kif narfuh? Għaliex għallu net safi jgħidilna, imbagħad silem, iġib islim, ġifieri, ġentili, kompjaċenti, mimli ħniena u frott tajjeb, imparzjali u bla ipokrizija. U l-ħsad tal-ġustizzja huwa miżruħ fi sliem minn dawk li jagħmlu is-sliem. Raġel ta' erf jew mara ta' erf hija mara illi tfittex is-sliem. Hija tfittex is-sliem. Għaliex bażikament il-ħajja tagħna hija ħajja ta' relazzjonijiet. Vera? L-istess kuntentizza tagħna tajjeb tiddependi x'relazzjoni għandi jien l-ewwel Malla u sekondarjament man-nies ta' madwari. Hemm tinsab il-kuntentizza kollha tagħna. Mhux kemm għandna imma kemm kapaċi nagħmluha ma' ħaddieħor b'mod aċċettabbli. Irid nagħtikom prinċipju ieħor illi ħafna drabi ma nagħtux kasu meta nitkellmu. Id-diskors tiegħi huwa neċessarju, huwa meħtieġ. Nista' ngħaddi minn ma ngħidha dil ħaġa. Hemm bżonn tgħidha jew tgħaddi. Kelma mhux imlisna għada tiegħek, però kelma mlisna se tinżomm kontabbli tagħha. Ma għaddix taħt il-kmand tiegħek. Ġesu ngħidilkom illi kull kelma traskurata li n-nies jitkellmu għad iroddu kont dwara fjum il-ġudizzju. Imqar għal kelma traskurata. Ħafna drabi aħna ma tajt xejn milli tajt biex imbagħad wara ddispeċik. Prinċipju ieħor naħseb jiena huwa l-inqas magħruf, però importantissimu da, importantissimu. Mhux biss xtejt. Kif tgħidu?
Din nistgħu naqduha mal-prinċipju ta' dak li ngħiduh bl-imħabba. Ma kif ngħidu d-diskors tagħna? Ħafna drabi ndaħlu ħafna sarkazmu, ħafna ironija, dak li jkun jaf li qed tweġġaw, avolja diskors ikun mod ieħor. Jkun jaraf il-motiv tiegħek. Kif tgħidu? Proverbi 15 vers 1, tweġiba ħelwa, tweġiba ġentili, iddawwar ir-rabja l-hemm, iżda kelma ħarxa anqal ir-rabja. Jekk xi ħadd jiġi jgħid miegħek, u inti tgħid miegħu, u x'se jagħmel? Se jgħid iżjed minn qabel, u mbagħad inti tgħid iżjed minn qabel u jerġa' sakemm tinħanqu tnejn. U tkunu żewġ minn nies patetiċi. Vera u le? Imma meta xi ħadd huwa arrabjat għalik u ġie jkellmek u inti mhux ittieħdarek, mhux ma tagħtix kasu, imma wieġbu bil-ħlewwa. Wieġbu bil-ħlewwa. Stiednu biex nirraġunaw, spjegali, għajdli għax ġaralek. Ħalli nkun nistgħu nirrikonċiljaw bejnietna. Kif ngħidu d-diskors tagħna huwa kruċjali fis-suċċess tagħna meta nagħmluha ma' xulxin. Proverbi 25 vers 15, bis-saportu mexxej tista' tipperswadih. U l-sin artab ikissa l-għada. Mela, l-għad ma hija xi ħaġa jibsa vera, hija resistenti ħafna. Imma l-sin artab ikisser kull resistenza. Din hija ħila illi kapaċi niżviluppaw fina. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu waħda mill-frott tiegħu hija l-ħlewwa. Il-ħlewwa fir-relazzjonijiet tagħna ma' xulxin. U rridu narfu wkoll l-aħwa li nkunu responsabbli għall-emozzjonijiet tagħna, għall-kliem tagħna, l-azzjonijiet tagħna, ir-reazzjonijiet tagħna. Ma nistgħux iwikku l-ħtieqa tagħna fuq ħadd ieħor. Jekk irrabjajt, ma tistax tgħid il żewġek kif tellajthom li. Le rrabjajt għax rittint. Kapaċi nkunu responsabbli biżżejjed biex nammettuha din? Iva, provokazzjonijiet hemm. Tiġrib hemm, tentazzjonijiet hemm, madwarna ħin kollu. Però il-Bibja tafferma din b'qawwa kbira meta tidneb għax titint. Laqas ix-xitan mhu kapaċi iġielek tidneb għax titint. Galatin 6 vers 5 Pawlu jgħidilna għax kull bniedem irid jerfa' it-tagħbija tiegħu stess. Ġifieri kun responsabbli tiegħek innifsek. Din il-blame shifting illi jiena il-ħtija qed inwikkija fuq ħadd ieħor u mhux qed naċċettali għal nifsi hija lob ta' tfal. Ġabu jgħidilna illi id-dnub finalment jitnissel f'qalbna stess u nagħmluh aħna. Ġabu wieħed vers 13. Isimgħuh. Ħadd m'għandu jgħid meta jkun imġarrab jiena mġarrab minn Alla. Ġifieri twaħħalx f'Alla. Għax Alla ma jistax ikun imġarrab mill-ħażen u lanqas li ħadd ma jġarrab. Imma kull bniedem huwa mġarrab meta jkun miġbud u mħajjar mill-passjoni tiegħu innifsu. Mill-passjoni tiegħu innifsu. Minn ġewwa fina l-qalb tagħna hemm li rridu nassu. Il-qalb li minna hemm in-nixjat tal-ħajja. Finalment komunikazzjoni vera meta niġu biex nitkellmu bejnietna, mhux biss meta titkellem, imma kemm kapaċi tisma' wkoll. Kemm kapaċi tisma', kemm kapaċi li inti tagħti widen u tipprova tifhem il-dak li qed avviċinak biex ikellek. Ovvjament, il-kol kemm aħna hawnhekk. Nonqsu mhux darba jew tnejn marti tgħidli, ma kontx tagħtik ħax ngħidlek. Issa forsi għax maħabba ma again, faċli nibdew ngħidu nsibu l-iskużi. Imma bħalma meta titkellem hija arti. Hija arti li titgħallimha u titħarreġ fiha, hekk ukoll biex tisma'. Hekk ukoll biex tisma'. Proverbi 18 vers 13 jgħidilna min iwieġeb qabel ma jisma' juri l-bluwa tiegħu u jibqa' mriex. X'qed jgħid hawnhekk? Ġieli xi ħadd prova ikellmek u inti taqtalu fin-nofs tinterrompi għax min għalik taf x'se jgħidlek.
Imma kieku ħallejtu jitkellem, kieku ħallejtu jispiċċa, kaħajlek xi ħaġa differenti. Għawek, il-Salmot jgħidilna meta inti tinterrompi qed turi il-bluwa tiegħek. Ma jistax ikun hemm komunikazzjoni vera, ma jistax nibnu li xulxin meta nġibu ruħna kulħadd ħallata ballata, le. Alla ħlaqna biex nuru dinjità ma' xulxin vera, ġaħbu jgħid ta' fuq daħuti maħbubin. Ma kull wieħed għandu jkun pront biex jisma'. Pront biex jisma'. Dewwiem biex jitkellem. Aħsibha darbtejn qabel titkellem. U dewwiem ukoll biex tirrabja, għax ir-rabja tal-bniedem ma tiksibx il-ġustizzja tal-Alla. Niftakar fl-istorja ta' Eżopu meta kien għadu il-sir fid-dar ta' Sidu, u Sidu darba Alla rrieda ġew għandu 3 ħbieb illi kienu vera eżi salih. U dar jagħmilhom festin tajjeb. U l-Eżopu għallu qbad il-ġewla mur fis-suq u xti l-aħjar laħam li tista' ssib nagħmilhom festa. U ħareġ Eżopu u xtara il-sin ta' baqra, il-sin ta' moza, il-sin ta' naġa. Għatifem, u ħadhom lura d-dar u għallu buli u għamillhom festa. Ġimgħa wara mela imorru xi ħbieb oħra li dan ma kienx jaħmilhom das-sit tiegħu. Għalax kienu tiżappuntawh u rrid jeħles minnhom. U ovvjament billi rrid iżommhom għall-ikla, il-Eżopu għallu mur fis-suq u d-dar biex tri l-arti tal-laħam. Għatifem, u Eżopu ħareġ bil-ġewla u xtara l-sin ta' baqra, l-sin ta' moza, l-sin ta' naġa. U xin prezentom l-sidu, għallu da, l-istess tip tal-laħam xtrajt li. Għallu iva, għallu bil-sin kapaċi tagħmel l-iktar ġid u kapaċi tagħmel l-iktar dani. L-istess il-sin. Vera? Għandu raġun ġagbu meta jgħidilna li ebda wieħed mill-bnedmin ma jista' jimmansa lil-sin. U ħażen bl-arpoż u mimli valenu letali, valenu illi bih iġib il-mewt. Bih imbirku lill-Alla u missierna u bih nisħtu lin-nies. Forsi ma nasux biex nisħtuhom, ħafna drabi ma kemm il-darba nparlaw kontra ħaddieħor nqassu minn taħt, inħamġulhom isimhom, kliem żejjed, vera, nies mill-imħabba, bih nisħtu lin-nies li saru skont ix-xerħ tal-Alla. Mill-istess fom toħroġ il-barka u s-saħta. Mill-istess fom niġu għaw biex inkantaw in-nijiet ta' tifħil l-Alla u bl-istess fom mbagħad it-tnejn filgħodu vera nonqsu milli nimxu bl-imħabba ma' dak li jkun. Għax imħamġuh bil-sinna. Ħuti tal-ħwejjeġ ma jmissomx ikunu hekk. Ta' bil-ħaq l-sin huwa rħis, id-diskors huwa rħis, ma kemm jiswielna. Kemm jiswielna. U kemm għandu raġu jgħidilna Ġesu ħallu l-iva tagħkom tkun iva u le tagħkom le. Ħajja ta' sempliċità b'diskors sempliċi ta' integrità. Aktar tard fl-istess Vanġelu Ġesu jgħid nisa lill-lifat kif tistgħu intom ħżiena titkellmu ħwejx tajba. Għax mill-kotra tal-qalb jitkellem il-fom. Il-fom juri xem fik. Juri l-vera int. Juri min int, juri x'issarraf. U għat-termometru tal-qalb. F'liema kondizzjoni tinsab il-qalb li għal Alla hija l-ħaġa essenzjali, tajjeb, ara x'tip ta' diskors joħroġ minn dak l-sin. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb tiegħu joħroġ ħwejjeġ tajba. U l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ ħwejjeġ ħżiena għax mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Il-bniedem tarfu minn dak li jgħid. Minn kliemek tkun iġġustifikat u minn kliemek tkun ikkundannat. L-sin ta' bilħaq jikxifna. Ġesu f'din il-pritka tiegħu fuq il-muntanja qiegħed iħajjarna għall-Evanġelju b'mod indirett imma b'mod qawwi ħafna qiegħed iħajjarna biex iħarsu lejh mhux biss bħala għalliem u għalliem eċċellenti u l-aqwa għalliem. Pero jistadni biex ħarsu lejh bħala dak li ġie biex jifdina mill-ħażen tagħna nfusna. Qed jikxfu l-ħażen biex aħna nitħajru aktar u aktar għalih biex nsibu r-rifuġju tagħna fih.
Jallimna nitolbu minant dak li jatina dal-istandard tant għoli u ġust biex nitolbu minn għandu il-maħfra tiegħu. Aktar tard Ġesu se jgħidilna kunu intom perfetti. Bħalma missierkom fis-smewwiet huwa perfett. U jiena ngħid mulej jien m'iniex perfett, altru li m'iniex. Però fik mulej Ġesu. Jiena nsib il-perfezzjoni tiegħi. Għaliex Alla l-għaxqa tiegħu hija f'ibnu Ġesu. Dan hu ibn il-maħbub fih nitaxxaq jien. U Alla jitaxxaq ukoll f'dawk in-nies illi huma moħbija fi Kristu Ġesu ibnu. Amen.